Kull filgħodu mal-linqum fix-xemx jibdil-ġmiel ta' wiċċek inti s-sebbaħ il-ħolqien jiselmulek l-art mis-sema kull filgħodu bl-oħla l-sin ja mulejja nisikaj għaliex int tal-ħajja s-sid fik is-seta fik il-ħina int fawwara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżis ħuti nixtieqilkom l-għodwa tajba, infakkarkom li llum huwa l-ewwel ġimgħa tax-xahar ta' Novembru. Hekk kemm ħaġa sabiħa kieku nerġgħu niskopru il-valur tal-ewwel ġimgħa tax-xahar. Ħafna żmien ilu hekk għal l-insara Maltin Wawċejn din kienet devozzjoni sabiħa ħafna. Jum li fih jarsqu għall-qrar, jum li fih li jisimgħu l-quddiesa, jum li fih li jfittxu li jaduraw il-Ġesu fl-Ewkaristija. Infakkarkom illum fil-parroċċi tagħna ikun hemm l-adorazzjoni. Kemm tkun ħaġa sabiħa u kemm tagħmlilna ġid. Kieku nfittxu ħin li fiskiet noqogħdu ma' Ġesu. Xi drabi fit-talb tagħna ġisħuti moħħna jkun ħsiebna fli sa ngħidu aħna. Ma xi drabi hemm bżonn ninżlu għall-kubtejn quddiem Ġesu jew bil-qiegħda u nħallu lilu jkellemna. Noqogħdu fiskiet u nħallu lilu jkellemna. Jew għalhekk f'din il-ġurnata li fija Ġesu qed jagħtina qalbu. Il-qalb ta' Ġesu hekk tfisser eżis ħuti x'hekk. Min lest li jagħtik qalbu, lest li jagħtik kollox. Issa Ġesu mhux lest li jagħtina qalbu. Ġesu tajilna qalbu, Ġesu tagħna kollox. Ejjew nitħejjew għal din l-Ewkaristija billi fiskiet ta' qalbna b'umilta nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emejl u billi ħallejt mirjieti, ħtija tiegħi, bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem nitolbu. O Alla ħanejn li tista' kollox, minnek ġej li juliedek jatuk servizz xieraq u taġieħ. Għamel li mingħajr ebda tfixkejl inħaffu biex niksbu l-wedit tiegħek bibnek Ġesu Kristu Sidan ju Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-Littra ta' San Paolo Apostlu lir-Rumani. Eżjes, jien żgur minnkom ħuti li intom il-koll mimlija bit-tieba u bl-erf kollu, kapaċi twidbu lil xulxin. Imma jien għamilt il-qalb u ktibtilkom biex infakkarkom f'xi ħwejjeġ. Dan għamiltu bil-grazzja li tani Alla, li nkun Ministru ta' Kristu Ġesu fost il-pagani, ikkonsagrat biex naħdem għall-Evanġelju ta' Alla u nagħmel mill-ġnus offerta mqazza mill-Ispiritu Santu u li toġob lill-Alla. Għalhekk jien għandi biex nitkabbar fi Kristu Ġesu fis-servizz tiegħu għal Alla.
Ma nis-sogra insemmi xejn, jekk mhux dak li jagħmel Kristu permezz tiegħi biex inwassal il-pagani għall-ubbidjenza bil-kelma u bl-emin, bil-qawwa tas-sinjali u l-mirakli, bil-qawwa tal-Ispirtu ta' Alla. Hekk permezz tiegħi seħħ ix-xandir tal-Evanġelju ta' Kristu minn Ġerusalemm u l-inħawi ta' madwara sal-Ilirja. Ix-xewqa tiegħi li nxandar l-Evanġelju fejn qatt ma semma Kristu, sabiex ma nkunx bnejt fuq susien li jkun qiegħed ħaddieħor. Kif inhu miktub, biex dawk li qatt ma kellhom l-aħbar jaraw u dawk li qatt ma semgħu bih jifhmuh. Il-kelma tal-mulej. Doħajr lil Alla. Għas-salm responsorjali nwieġbu fajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Ngħidu, il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjex tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u d-driħ imqaddes tiegħu. Ngħidu, fajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Għarra fil-mulej salvazzjoni tiegħu, fajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Ngħidu, fajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Ngħidu, fajnejn il-ġnus wera l-ġustizzja tiegħu. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Min iżomm il-kelma ta' Ġesu Kristu fih tassew l-imħabba ta' Alla fil-milja tagħha. Alleluja. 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 Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu kien hemm raġelani li kellu amministratur u lil dan xlewh lil sidu li kien qiegħed iberbaqlu ġidu. Għalhekk is-sid sejjaħlu qallu, dan x'inhu li qiegħed nisma' fuqek? Agħtini kont tal-amministrazzjoni tiegħek għax ma tistax tibqa' iżjed amministratur tiegħi. L-amministratur bejn u bejn ruħu qal, issa x'sejjer nagħmel? La darba sidi se jneħħini mill-amministrazzjoni. Immur nażaq ma niflaħx. Nittallab, nistħi. Naf x'nagħmel. Ħalli meta nitwarrab minn fuq dejn l-amministrazzjoni insib lil ħadd ieħor jilqani għandu. U wieħed bagħat għal dawk li kellhom jagħtu lil sidu. Kemm għandek tagħti lil sidi? Staqsih l-ewwel wieħed. 100 barmil żejt. Wieġbu dak, oħroġ il-karti tiegħek qallu l-amministratur, oqgħod bil-qiegħda malajr u ikteb 50. Lil ieħor staqsih wint kemm għandek tagħti? 100 xkora qamħ. Wieġbu qallu oħroġ il-karti tiegħek u ikteb 80. U s-sid faħru lil dak l-amministratur ħażin tal-li ħadem brasu. Għax uliet id-dinja jimxu bil-għaqal aktar minn uliet id-dawl ma' minnu tal-qata tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. Naħseb li mhux l-ewwel darba li niġu għal quddiesa u forsi nisimgħu xi silta mill-kelma talla u nibdew ngħidu ma din xi tfisser, x'irid jgħid bija Ġesu. U hekk ukoll illum naħseb li l-Evanġelju forsi mal-ewwel daqqatajn jista' jidher naqra diffiċli biex tifhmu ħanejtek.
Mela Ġesu qed jgħidilna parabola, storja mhix vera fija nnifisha u x'hekk. Storja li l-importanza tagħha t-tagħlima li toħroġ minnha. Mela jkun hemm dan is-sejt u jkollu amministratur. Amministratur huwa manager. Kellu manager fuq il-proprjetà u kull ma kellu. U dan intebaħ li dan il-manager li kellu kien qiegħed igerfex biex niftehmu. Qallu isma' qallu ħantik ċans u x'hekk kif isir ħafna drabi fadallek xalċol wara xahar titlaq. U dan ħaddem moħħu qal issa jiena nagħżaq ma niflaħx. Mmur nittallab nistħi għal kif se nagħmel biex insib min jilqani għandu jew forsi min jagħtini xogħol. U beda jibgħat għal dawk li kellhom id-dejn mas-sejt. U beda jnaqsilhom id-dejn forsi qabel kien żidulhom biex niftehmu. U issa beda jnaqqasulhom biex jintoġob magħhom. F'kelma waħda t-tagħlima ta' dan il-Vanġelu x'inhi? L-aħħar sentenza dik dejjem ħafna drabi tkun jisa ċavetta li tenna nifhmu l-Vanġelu kollu isimgħuha. Għax uliet id-dinja jimxu bil-għaqal aktar minn uliet id-dawl ma' minnu tal-qata tagħhom. Jiġifieri Ġesu qed jgħidilna dawk in-nies, dawk il-persuni li jwarbu lil Alla u jfittxu d-dinja kemm iħaddmu moħħhom għal ġid ta' din id-dinja. Mhux biss dawk li jwarbu l-Alla biss, imma anke aħna fejn jidħlu l-affarijiet materjali. Kemm nużawh moħħna biex ma mmorrux ħażin u biex immorru tajjeb, però mbagħad kultant fejn jidħlu l-affarijiet tal-Alla nieħdu kollox for granted, nkunu mitluqin u x'hekk. Ma inħaddmux moħħna biex naraw iktar bnedmin jersqu lejn Ġesu, ma nħaddmux moħħna biex aħna stess nersqu iktar lejn Ġesu eżisħuti. Dak qed jgħidilna Ġesu. Uliet id-dinja u minnu tal-qata tagħhom huma lejn iħaddmu moħħhom aktar minn uliet id-dawl. Ejjew nitolbuh illum Ġesu bil-qalb ta' li l-esperjenza jew aħjar il-mixja spiritwali tagħna naħduha bis-serjetà eżisħuti. Għax inkella nkunu nqarqu bina nfusna. Dejn li qed jgħidilna Ġesu jurina x'inhu importanti f'ħajjitna. Jekk il-fidi tagħna tkun biss il-qoxra ta' barra, jekk il-fidi tagħna tkun biss biex inserħu l-kuxjenza tagħna, allura hekk sa jiġri. Fejn tidħol il-fidi nagħmlu mill-inqas u nagħmluh bla kont kif ngħidu. Imma jekk il-fidi tagħna ssir l-iktar ħaġa importanti għalina fil-ħajja eżisħuti, allura l-affarijiet ikunu differenti. L-affarijiet tal-Alla isiru l-iktar importanti fil-ħajja tagħna. Jew nitolbuh lil Ġesu jagħtina u x'hekk għaqal spiritwali biex aħna nersqu lejh bil-verità, nkunu tiegħu bil-verità u ngħinu ħafna oħrajn ifittxu lilu wkoll. Lill-Alla li ħalaqna biex ngħixu ferħana u rid il-paċi tagħna nitolbuh jagħtina li ngħaddu fis-sliem il-jiem kollha ta' ħajjitna billi ngħidu mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Għall-knejjes tal-Asja u tal-Afrika biex iżommu fihom l-entużjażmu tal-konverżjoni, l-umiltà tal-bidu u r-radikalità tal-martri tagħhom nitolbu. Mexxi l-passi tagħna mulej fit-triq tas-sliem. Għal paċi u l-għaqda bejn il-bnedmin ta' kull razza, twemmejn u klassi soċjali nitolbu mulej mexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Għal min bħal Kristu qiegħed isofri inġustizzja u disprezz biex isib il-qawwa li jpatti l-ħażin bit-tajjeb nitolbu mulej mexxi l-passi tagħna. Għal min tilef il-fidi biex isib fil-komunità nisranija tagħna il-post fejn jiltaqa' mill-ġdid ma' Alla nitolbu mulej mexxi l-passi tagħna. Nkomplu nitolbuh il-mulej jibgħatilna x-xita qed jagħtina staġun ta' xita tajba. L-ewwel qabel kollox ngħidulu grazzi talli tagħna ħafna xita u x'hekk. Ibiet minna l-maltempati li għamlu l-ħsara imma minna u mill-bnedmin kollha. Nitolbuh jagħtina qalb tixbaħ lil tiegħu illum l-ewwel ġimgħa tax-xahar.
qalb li taftader u tħenn. Nitolbuh li jagħtina entużjażmu għall-Evanġelju u biex dan mhux biss jibdel ħajjitna, ma jibdel il-ħajjiet ta' ħafna oħrajn. Magħna maqudin għandna ħafna żgur anzjani, morda, persuni b'diżabilità u ħafna persuni li forsi jinsabu f'mument partikolari tal-ħajja għal xi raġuni jew oħra. Xi wħud li jħossu t-toqol tas-salib. Ejjew niftakru li Alla jħobbna, Alla ma jitlaqniex. Ejjew niftakru li Omna Marija sejħitilna biex turina l-imħabba tagħha u l-imħabba ta' bina Ġesu. Fiskiet ejjew b'umiltà u b'fidi kbira nofrulu t-talba personali tagħna. U Alla li bħafna modi urejtna l-imħabba li għandek lejna, għatina l-qawwa li nataw għal xulxejn kif jingħata għalina ibnek Ġesu Kristu sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u nbejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni mulej minn ħżuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel mulej li s-sagrifiċċju li sejrin inġeddu jitla quddiemek bħal offerta safja li tniżżel fuqna l-kotra tal-ħniena tiegħek bi Kristu siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq, nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristu siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, b'fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-anġlu l-qaddisin kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddejs, mulej Alla tal-eżerċti, isma' witu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddejs tas-sew int mulej, int lajn ta' kull dusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ek ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom wal bnedmejn kollha għal maħfra ta' dunubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għal ruħ oħtna Eta Sapjano. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Danu l-ħaruf Talla, danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
Ġisem ta' Kristu jħarisni l-ħajja ta' dejjem. Dem ta' Kristu jħarisni l-ħajja ta' dejjem.
Ngħidulu grazzi bil-qalb lill-mulej għal din l-Ewkaristija żisħut bil-bieqfa. Ngħidu grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Nitolbu. Kabbar fina mulej il-ħidma qawwija tiegħek u ġeddidna bis-sagramenti tas-sema biex bil-grazzja tiegħek nitħejjew tajjeb ħalli niksbu l-ġiet imwiegħed il min irċevihom bi Kristu Siedna. Nerġa' nfakkarkom illum l-ewwel ġimgħa tax-xahar fil-parroċċi tagħna jkun hemm l-adorazzjoni tkun ħaġa sabiħa ħafna li nsibu ftit ħin u nqattaw ma' Ġesu fiskiet. Il-mulej magħkom. Ibarikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu